Ix-xogħol ta' restawr fuq il-Knisja dedikata lil Madonna tal-Grazzja fiż-żona magħrufa ta' Ċejlu fil-Marsa jinsab fi stadju avvanzat dan hekk kif il-proġett ta' restawr mistenni li jitlesta sa nofs Lulju li ġej wara li sar xogħol estensiv sabiex tiġi preservata din il-Knisja. Il-perit Adrian Bonnici spjegat fiex kien jikkonsisti dan ir-restawr li beda ferm qabel ix-xogħol manwali fosthom billi saret ir-riċerka estensiva fuq il-ħsara li kellha il-faċċata ta' din il-Knisja. B'mod partikolari din kellha partijiet misbuha bil-qatran li kienu ta' sfida sabiex jitnatfu kif suppost. Komplejna anka biex ineħħejna il-kisi li sar matul iż-żmien bis-siment u anka kien hemm xi biċċiet li ġew miksija bil-irħam illi jkompli jaġġel id-deterjorazzjoni fuq in-naħa ta' ġewwa. Wara hekk imbagħad ħankomplu billi nbidlu l-ġebel li jkun deterjorat ħafna, speċjalment fuq in-naħa ta' fuq tal-faċċata u anke fuq il-kampnari, u anke ħanerġgħu nbidlu s-salib għal qis oriġinali li kien hawn fil-kappella. Dan ir-restawr sar kollu mid-Direttorat tar-Restawr b'hekk għamilha possibbli biex isir b'inqas pejjeż. Grazzi għal dan, l-iskema li permezz tagħha sar dan ix-xogħol seta' jilħaq aktar proġetti. Is-Sindku tal-Marsa Josef Azzopardi spjega l-importanza ta' din il-Knisja li tmur lura għas-seklu 19 fi żmien l-Ingliżi hekk kif hi eqdem mill-Knisja parrokjali eżistenti tal-Marsa. Bis-saħħa ta' din l-iskema li ħadna mingħand il-Ministeru se nippreservaw il-wirt tagħna. L-ewwel il-Knisja hija Knisja antika tmur lura għall-aħħar tas-seklu 19, jiġifieri dinha prattikament inbniet fl-1870. Għan-nies tal-Marsa dik kienet importanti ħafna ġiet qabel il-parroċċja u bosta nies kienu jqisuha bħala l-Knisja tagħhom, jiġifieri hawnhekk kienu jsiru l-praċettijiet u allura mis-sinifikat li din hija parti mill-identità tagħna. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici innota kif il-Knisja kellha tingħata l-attenzjoni anke minħabba li tinsab f'żona industrijalizzata. U għalhekk huwa importanti li l-Kunsill Lokali tal-Marsa għalinna suġġerinna biex nirrestawraw propju din il-Knisja li l-Marsin jafuha bħala Knisja ta' Ċejlu li ma restaw ħajkun lest sa din is-sena stess. U dan huwa x-xogħol li qed nagħmlu biex inkomplu immexxu l quddiem il-ħarsien tal-wirt storiku mhux fil-kapitali biss, mhux fil-postijiet l-iktar magħrufa, imma anke fit-toroq, fl-irħula u fl-ibliet li għandna f'pajjiżna.